Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar li jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Park Nazzjonali tas-Saħħa se jsir fil-Palazz ta' Selmun li se jiġi trasformat f'ċentru ta' riabilitazzjoni u prevenzjoni b'60 sodda. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond tal-Palazz ta' Selmun, Dr. Borg spjega li dan is-servizz ta' riabilitazzjoni ikun fost l-oħrajn għall-sportivi u pazjenti li jkunu għamlu xi operazzjoni. Il-Kap Nazzjonalista qal li f'Malta hawn persuna minn kull 5 b'obeżità, 70% tan-nies biżżejjed u persuna minn kull 4 bi problemi tal-qalb. Dr. Borg qal li jekk jingħata l-fiduċja il-Park Nazzjonali tas-Saħħa ikun lesta tmiem il-leġislatura li jmiss b'nefqa ta' 20 miljun euro. Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg nieda wkoll inizjattiva f'jum il-ħaddiem għax sostna li jrid ikollna ħaddiema b'saħħithom. U għalhekk illum ser inkun qed invara proposta importanti f'jum il-ħaddiem sabiex nuru kif il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' ta' spalla mal-ħaddiema. U għalhekk kull ħaddiem f'Malta taħt gvern ġdid nazzjonalista ser ikollu dritt għal screening regolari tas-saħħa fiżika u mentali tiegħu imħallas mill-Istat. Mistoqsi dwar post mażul għal Park Nazzjonali il-Palazz ta' Selmun, Dr. Borg qal li dan mhux se jiġi żviluppat bħala lukanda kif diġà kien jew għal skopijiet ta' żviluppaturi, imma għas-saħħa mentali u fiżika. Qal li dan il-proġett se jaħdem flimkien ma' laqdiet mhux governattivi għal ġid tal-komunità. Żied jgħid li l-park se jinkludi fost l-oħrajn servizzi ta' fiżjoterapija, idroterapija, riabilitazzjoni speċjalizzata, ġim ta' riabilitazzjoni, faċilitajiet għal pazjenti li jeħtieġu kura step down, kif ukoll spazji miftuħ għal pubbliku bħal walking trails, outdoor fitness zones u żoni dedikati għas-saħħa mentali. Dr. Borg tkellem ukoll dwar il-Forti Campbell u qal li Gvern ġdid Nazzjonalista jara li dan il-forti jkun spazju miftuħ u park ekoloġiku għal benesseri u favur is-saħħa mentali tal-poplu kollu.